Il-kunċert huwa kollaborazzjoni ta' mużika Pollakka u Maltija, ġiex pajjiżi Polonja u Malta għandhom il-bandiera bajda u ħamra u appuntu t-titlu tal-kunċert Red and White. Ninsabu il-Katedral tal-Anglikani ġewwa l-Belt Valletta li ġejna niltaqgħu mal-kompożituri Ruben Paċ u Edric Mikallef li bħalissa jinsabu għaddejjin bil-preparamenti għal kunċert ta' nhar it-2 ta' Mejju bit-titlu Red and White 2026, kunċert kollaborattiv organizzat mill-Kulleġġ Mikel Anton Vassalli li qed jinkludi mużika Maltija u Pollakka fi sħubija ma' l-Orkestra Maxim mill-Polonja. Ejjew miegħi ħalli niskopru aktar dwar dan il-kunċert tassew speċjali li qed jenfasizza ħafna x-xogħlijiet kontemporanji miż-żewġ kulturi. Min Malta għandna kompożituri illi għadhom jibdew, studenti tal-Iskola tal-Mużika, għandna lil Edric Mikallef, lil Federica Ġus u lil Claudia Abdilla. L-idea prinċipali hija li l-biċċiet li kitbu jiġu imdaqqa minn orkestra reali. L-orkestra hija l-Maxim Orchestra li din hija t-tieni sena li qed nagħmlu kollaborazzjoni magħha, ġejja minn Katowice, Poland, u dan il-kunċert huwa tribute kemm għall-mużika Pollakka u Ingliża. Aħna meta nkunu qegħdin nikdbu nkunu qegħdin nużaw il-kompjuter da żmien u tkun qed tisma' lura mużika ġenerata bil-kompjuter, imma differenza hija mbagħad meta tisma' interpretazzjoni reali minn mużiċisti reali. Allura din hija tant opportunità tajba immens għalina. Jien se jkolli 3 biċċiet żgħar għall-orkestra li huma kienu parti mill-eżerċizzji li nagħmlu fejn kull parti hija mibnija bi stil differenti. Il-lecturer ikun tagħna framework ta' x'għandna nagħmlu, ċertu framework li fih irridu nibnu l-kompożizzjoni tagħna u nkunu bnejna dik il-kompożizzjoni. Imbagħad għandi biċċa oħra wkoll ta' kompożitur Pollak, Karol Szymanowski, illi din kienet għall-pjanu oriġinali, ġifieri l-kompożitur Pollak kitibha għall-pjanu u jiena għamilt l-orkestrazzjoni tagħha. Allura bekk qegħdin naqdu mbagħad il-Polonja ma' Malta. Ġifieri il-kompożitur Pollak kiteb il-mużika l-oriġinali u jiena għamilt l-orkestrazzjoni tagħha.